L-ekonomija, is-saħħa mentali, għawdex u l-ugwaljanza huma wħud mis-suġġetti li ddiskutew iż-żgħażagħ waqt attività tal-Forum Żgħażagħ Laburisti bħala parti mill-inizjattiva tal-mittidea tal-Partit Laburista. Il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela, li kien preżenti għal din l-attività, sostna li fl-elezzjoni ġenerali li jmiss il-kandidatura għandha tkun waħda aktar żagħżugħa, parteċipazzjoni akbar ta' nisa. Dr. Abela saħaq li żgħażagħ mhumiex il-mexxija ta' imma huma l-mexxija tal-lum u sqar li kull fejn hemm mexxija li huma żgħażagħ hemm riżultati ta' suċċess. U sqar li minkejja li ilna 7 snin fil-gvern irridu nkunu aġenti u katalisti tal-bidla u l-bidla kapaċi jagħmluha żgħażagħ għax mhumiex limitati bil-forom tradizzjonali. Dr. Abela tenna li l-kelma medjokrità mhijiex parti mill-vokabularju tal-Partit Laburista għaliex il-Moviment Laburista huwa moviment ta' suċċess. Minatja u il-President tal-Forum Żgħażagħ Laburisti Jorvin Buġija spjega li dawn l-idejat ser ikunu strumentali u parti integrali fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista fl-elezzjoni ġenerali li jmiss. L-antana huwa li kemm jista' jkun niġbru aktar idejat taż-żgħażagħ. Il-Partit Laburista huwa stakeholder primarju fis-soċjetà tagħna u allura rridu nisimgħu l-vuċi taż-żgħażagħ u nagħtu vuċi liż-żgħażagħ. Aħna rridu li l-idejat u dawn l-idejat li llum iż-żgħażagħ ħarġu bihom insarfuhom f'policies, insarfuhom f'suġġerimenti li nresqu l-qudiem lill-Partit Laburista kemm long term kif ukoll b'mod immedjat. Id-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista Daniel Mikallef sqar li dan il-kunċett tal-mittidea huwa wieħed sabiħ għaliex qed isir meta l-Partit Laburista jinsab fil-pożizzjoni unika li fih għandu mandat x'implementa. U akkomplajajt li l-moħħ żagħżugħ jitqanqal b'idejat ġodda u jmur lil hinn mill-status quo u temjajt li l-Partit Laburista jrid ikompli tajjer il-bandiera progressiva fejn l-ekonomija tkun fiċ-ċentru biex minn hemmhekk il-partit ikun kapaċi jimplementa miżuri favur il-ġustizzja soċjali.